Sinjuri għawek u koll naraw il-tini grupp ta' parteċipanti tal-klassi Koper il-edin jihdu sem. Semifinali johra għal diklija li tazza San Francis, għawek min dawn il-11, er boħra jintazdu għal finali. Bin numru wieħed good buzz, tnejn ide għal pierġi tli ta' għaminda da' bil- bin numru erba fi jandu, ħamsa fin delo, sitta like Rolling Stone, 7 violil, 8, ardi du Disa 10 ħaxra, starb, star, b'numru 11. Enz de Zangla, wek, bidu uffiċjali ta' din il-tiġrija wek, bidu tajja pal-diklija fin li għetissilet ma' good għal l-dakli huwa il-kman ta' din il-tiġrija, good bazi juneshilu, zom il-pozizjoni ta' waradar il-li emek ta' oddim emek minn biex bekk fin delo titħol waradar il lider wek, il Baldakino, jazel il-li finalmente iċedi emek mill-attak il-li kien jgħat jagħmel Well, Fazijiet ta' dini t-tġija biex bekk de jissa sabet uh, pozizjoni eccellenti għammek għara good buzz għara dawn unbad Gamin da' weje ta' rodni għat segwita minn dak li għammek għammek jandu ta' għammek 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 barra għammek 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 Mek, blew il parteċipant kun id-debba like Rolling Stone li għal Michael Ellu li nexila toħroġ veloċi, pero ovvjament inqabdet din il-pozizjoni kem xejn imprekattiva Mek tal-tnejn fuq naħta barra fil-mikxuf waraja tila tajjeb umbat dak li huwa ideja l PRG ta' ġezgar maf gafa li waraħ titella Mek li dak li huwa propju Himitri. Star, kif dawn iżjumel jaffrontaw il-dritta ta' għal distanza hija dik 2140 metru f'dan il-kampjonata u hekk fadal madwar 1100 metru għat ta' din it-tiġrija b'good baż dejjem fuq qudiem issa jibda tila attak hemmhekk minn dak li huwa ideal piergi l-istess qed tagħmel hemmhekk Himitri Star li fuq in ta' barra u hekk qegħdin nistgħu ngħidu hekk kemm ġezmar Gafa u Kliftin Farrugi jekkalkulaw li l-like Rolling Stones li kollha diffikulta biex tkompli ta' vanza dejjem wara l-nistgħu ngħidu hekk l metru tagħha fil-mikxuf fe fuq però pero dejjem good buzz minna rebda t-fiskil minn dak li huwa prop UMEC, no il-baldakino u debba findelo, issa jgħat jibda il-pressjoni tijaw, ideal PRG, ġez marga fa' jitolbu iżite fil veloċità ta jir-respondi tajje, pero good buzz ma jgħamlu nissa najdu ek lebda vans fuq il-zwima l-insegwitu għri tijaw, għamin daway MEC dejjem fil-raba pozizjoni mal naħata ta' arrejl minn like Rolling Stone u dak li huwa issa Paul Gallia permessa fikar li għandu li jisib il-ftuħ ma barra tijaw, e kif kella ftita diffikulta, like Rowling Stone, biex biex kif edin taraw, imurru tlita fuq il-naħat barra jibda l-attak, mek fuq fin de illi nista uh, nista najdu għek daret fuq u d-dim minnħabba li ħarġet minn wara good buzz, u mill ewwel biex tiħu ftita l-vantaċ minn good buzz, ija fin delo lo minn good buzz, u għej, u fi kellu jandu tila tajja bukoll dak li juwa de zang, pero fin de lo u zom il-vantaċ ta' nofstul illi bniet fuq good buzz, find min minn buzz, gaminda għej u propju Ernst Dezang li kunu l-ewel erba fuq il-ġister. Finalment kif sajtu taraw kif dar emek fil-gurva l aħħar fazi taħħan u il-baldakino jitlop il-debattija u tibda attak fuq il-leader jirnexira tiħu il-vantaċ ta' nofstu li zommu li triqkolla sal-ġister emek biex buzz jala fil-tini post biak li juma għaminda u Ernst Dezangl wara dawn ta' oddim emmek fit u irraba pozizjoni. Għawek, signori, ma la' kienu it-tini set ta' erba t li għaddew għal-fazi tal-finali ta' Tazza San Franġisk, issa sernaddu għal-tiġrija tal-Klassi Premier, unbat il-kun il-seba tiġrija il li tatina l-axar erba rappresentanti tal-finali, mil-Klassi Koper.